Ma kuljum li għaddi pajjiżna qed ikompli jitlef dawk il-karatteristiċi li jagħmluna uniċi kaġun ta' dawk il-ftit li jridu japprofittaw miż-żgħir, kaġun tal-mudell ekonomiku li adotta pajjiżna u kaġun ta' dawk li qed itellaw bini b'mod sfrenat. Dan intqal f'opinjoni miktuba fit-Times of Malta minn l-eks ambaxxatura l-Unjoni Ewropea John Vassallo fejn tkellem dwar id-diversi problemi li qed jaffaċċja pajjiżna. Fl-artiklu intqal li l-gvern ta' Roberta Bela mbotta policies ekonomiċi li mhumiex sostenibbli għal pajjiżna, dan hekk kif dawk il-policies huma bbażati fuq iż-żieda tal-popolazzjoni, żieda li qed twassal għat-telf tal-identità ta' pajjiżna kif ukoll daqqa fuq il-sien li nużaw f'pajjiżna. John Vassallo sostna li jagħtaw tama sabiex l-affarijiet f'pajjiżna jitjiebu hekk kif il-pressjoni li qed issir diġà qed tidher li qed tħalli riżultati fuq il-gvern ta' Roberta Bela bil-ġlied waqt laqgħat tal-Kabinett u bil-Prim Ministru jaħrab bil-jod sabiex jevita milli jkompli jaffaċċja l-problemi kollha li ġab fuq pajjiżna. Azzjoni li turi pożizzjoni ferm dajfa. Fl-artiklu l-eks ambaxxatur saħaq li huwa inutli li dawk li huma arrabjati u mxebba mis-sitwazzjoni preżenti joqogħdu d-daru jgegru. Il-poplu jeħtieġ li jkompli jmur fit-toroq u jipprotesta sabiex juri li huwa kontra l-mudell ekonomiku li daħħal il-gvern laburista, mudell li se jwassal għal splużjoni fil-popolazzjoni li taf tlaħħaq 800,000 persuna sas-sena 2040.